Fl-1989 il-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista mar kontra l-Kummissarju tal-Art li kien tal-parir li sit fi Bsajla Street Santa Venera jingħatab ċens għal skopijiet kummerċjali. Minflok il-Partit Nazzjonalista ħataf din l-art bl-intenzjoni li jibni maħżen u uffiċini. Iżda fil-verità dan qatt ma seħħ u l-art tħalliet abbandunata għal diversi snin. Dan joħroġ minn dokumenti uffiċjali li ġew ippubblikati fuq il-gazzetta kulħadd. L-istess art kienet ilha skedata f'żona li fiha ma jsirx żvilupp. Kumpanija partikolari ridet l-art biex tibni impjant ta' 150,000 lira maltija u tħaddem 70 persuna. Iżda l-Gvern dak iż-żmien kontra kull parir mill-Kummissarju tal-Artijiet qassam l-art lill-Partit Nazzjonalista. Dawn ma kienux l-unika manuvri li Gvern Preċedenti jagħmel biex jaġevola l-partit. Dokument iffirmat mill-Kummissarju tal-Artijiet u datat Diċembru 1988 juri li minkejja li kien hemm offerta ogħla minn dak tal-Partit Nazzjonalista, il-Gvern xorta rrakkomanda li art f'Santa Luċija tingħata lill-partit biex jinbena każin. Dokumenti oħra juru li offerta ta' Austin Gatt fisem il-Partit Nazzjonalista kienet aġevolata fl-offerta l-ewwel tender li nħareġ fuq sit ta' Xbiex. Is-somma li offra Gatt kienet 1030 lira inqas minn dik ta' ħadd ieħor. Fuq din l-art illum hemm il-każin tal-Partit Nazzjonalista.